30 ta' Marzu Beatu Amadeu tas Savoja, re u raġel miżżewweġ, għex bejn l-1435 u l-1472. Amadeu disa twieled f'Tonon, Franza, fl-ewwel ta' Frar. Nannuh kien Amadeu 8 li kien elett antipapa fl-1438, imma li abdika b'mod virtuż ftit snin wara. Kien jibda l-ġurnata b'meditazzjoni personali u bismieħ tal-Quddies. Kien jersaq għas-sagramenti ħafna aktar spiss milli kienet id-drawwa dak iż-żmien. Minn twelidu arsuh lil Jolanda, oħt ir-re Luigi 11, re ta' Franza, li żżewwiġa fl-1451 meta kellu 17-il sena u minna kellu 7 ulied. Martu bħalu kienet mara reliġjuża ħafna u għenitu anki fit-tmexxija ta' pajjiżu. Ta' 30 sena fl-1465 u laħaq flok missieru Luigi wieħed fuq it-tron tal-Piemonte u Savoja, imma matul is-7 snin tas-saltna tiegħu billi kien marit b'epilepsija u qasam it-tmexxija mad-dukessa Martu. L-għaqda tagħhom kienet bla miksura u huma ma kienu jaħsbu f'xejn ħlief il-ġid temporali u spiritwali tas-sudditi tagħhom. Għalkemm il-mod ta' ħajja li għex kienet waħda li taqbel mal-gratt tiegħu u hu nnifsu kien lest li jmut f'kull mument, Amadeu ma xtaq qatt li s-sudditi tiegħu jixxerdu demmhom għal xejn. Kien aħraġ biss mal-libertini, ma dawk li jaħqru lin-nies u d-dgħajfa. Fuq l-eżempju tiegħu id-Duka ta' Milan Francesco Sforza kien jimmulta lil dawk fost il-kortiġjani tiegħu li jinstemaw jidgħu u bis-somma li ġabar minn għandhom bena kappella li hu wkoll żejjen ħafna. Meta l-istess prinċep ra it-tiba kbira u l-imħabba li Amadeu kien juri lill-fqar, qal fuqu fil-pajjiż tiegħek wieħed jistħajlu jinsab in-naħa l-oħra tad-dinja. Kullum kien tista' tgħid li aħjar tkun qani mill-fqir, imma miegħek huma l-fqar li huma imweġħin u l-onja li huma immaqdrin. Id-Duka kien dejjem jitħarreġ fil-penitenza u fit-talb lil dawk li pruvaw jipperswaduh li ma jsumx daqshekk u kien iweġibhom li ebda ħaġa ma kienet daqshekk tajba għal saħħtu. L-aħħar snin ta' ħajtu il-marda qarbitu ħafna, qabritu ħafna. Martu u ħbiebu kienu jitniktu ħafna jaraw hekk batut. Għalfejn tinkwetaw għalilhom meta ġie ftiegħu. Bl-umiljazzjonijiet niksbu s-saltna ta' Alla. L-aħħar kliem tiegħu lil uliedu lin-nobli li nġabru madwaru kien: kunu ġusti, ħobbu l-fqar u l-mulej jagħtikom is-slim fil-pajjiż tagħkom. Il-Beatu Amadeu miet f'Vercelli fil-Piemonte nhar it-2 tal-Għid 30 ta' Marzu 1472, ftit ġimgħat wara li għalaq it-38 sena. Kien ibbeatifikat fl-1677 bit-tħabbrik ta' San Franġisk de Sales u l-Kardinal Bona. Ħajtu inkitbet mill-Kardinal Ġiżwita San Roberto Bellarmino. Interessanti ninnutaw il-parteċipazzjoni ta' Martu Jolanda fit-tmexxija tiegħu. Bħal donnu bejnu u bejn Martu kien hemm armonija u għaqda tant soda li r-raġuni tagħha bla dubju kienet l-għaqda tagħhom it-tnejn ma' Kristu. Infatti ma setax ma jkunx żwieġ b'saħħtu, la darba nafu li Martu kienet mara reliġjuża ħafna u hu kien dejjem jitħarreġ fil-penitenza u fit-talb. Alla kien jiġi l-ewwel u qabel kollox fil-ħajja ta' din il-koppja rjali. U kien għalhekk
li laħqu grad ta' għaqda u unjoni li mhux kulħadd jasal għaliha. Imma x'qed jiġri mill-koppji nsara tal-lum? Għaliex daqshekk nuqqas taqbil, infedeltajiet, qasmiet u firdiet? X'għandhom jagħtu każ biex jibqa' jkollhom żwieġ b'saħħtu dawn il-koppji li qed jitħajru jiżżewġu bil-Knisja? Dan hu d-diskors ta' 8 ta' Diċembru tas-sena 2015 li l-Arċisqof Charles Scicluna qal waqt l-omelija tiegħu f'qudiesa għal dawk li kien għadhom kemm iżżewġu matul dik is-sena. Eżiż koppji li żżewwixtu din is-sena, l-ewwel awgurju tiegħi għalikom hu li intom tibqgħu ta' kuljum tieħdu grazzja ma' xulxin u li jkollkom dik l-imħabba lejn xulxin li għandu Alla għalina. Il-Mulej għażilkom għal missjoni speċjali, l-ewwel nett li tħobbu lil xulxin u li bl-imħabba tagħkom lejn xulxin tkunu sinjal qawwi tal-imħabba ta' Alla għad-dinja għal kull bniedem. Intom u ssibu grazzja ma' xulxin tixdu għal grazzja li Alla ħabina. Għana nistgħu ngħidu Alla ħa grazzja magħna u rina mħabba speċjali. Ħabna mhux għax konna gustużi jew konna twajbin jew konna qaddisin. It-talba tiegħi llum hija li intom bħala miż-żewġin tkunu skont ir-rieda ta' Alla u bil-kooperazzjoni tagħkom għajn ta' ħajja għal xulxin, anki billi tnisslu u l-ġodda għal familja tagħkom u għas-soċjetà. Neżortakom, inħeġġiġkom biex tikbru fil-qdusija u fl-imħabba. Kemmi sabiħa l-espressjoni li nsibu fl-ittra lill-Efesin kapitlu 1 vers 4. Għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba quddiemu fl-imħabba. Intom hekk se tkunu qaddisin, hekk se tkunu bla teba. Tgħiduli kultant niżloq fin-niexef taf. Kulħadd jgħaddi minn din l-esperjenza ħafna drabi kuljum, imma nibqgħu xorta imsejħin inkunu qaddisin billi kuljum inġeddu il-proponiment l-impenn għall-imħabba. Intom din il-vokazzjoni tgħixuha billi tħobbu ħafna lil xulxin. Infakkarkom fil-parir li San George preka ta' lil Dr. Spiteri meta qallu, Sinjur, se niżżewweġ. Dun George qallu, tajjeb, issa mur lura fid-dar fejn se tgħixu u fuq il-blata ta' kull bieb ikteb 3 kelmiet: paċenzja, paċenzja, paċenzja. Bil-paċenzja li tieħdu b'xulxin, bis-saram ta' din il-ħajja, biċ-ċirkustanzi li ssibu ruħkom fihom, intom tgħixu ħajja isjed tranquilla. Basta titalmu tieħdu paċenzja u ssiru tassew qaddisin. Qabel xejn, uru ħnina bejnietkom, meta tonqsu lil xulxin tqattawx il-karti malajr bil-għaġla, għax dik faċli tagħmilha. Qisu li meta iberraq u jagħmel ir-rat, tagħmlu impenn bejnietkom. Dan parir li jħobb jirrepeti il-Papa Franġisku, li tippruvaw tagħmlu paċi qabel torqdu, tħallux ir-rankur, il-weġat jibqgħu jikkankraw fikom. Kunu umli biżżejjed biex titkellmu fuq xi ħaġa li qed iddejjaqkom. Ibżgħu għall-flus ta' xulxin biex tgħixu fil-paċi. Timxix jew tmittx il-pass aktar mill-mulejtak ħalli ma taqax fl-inkwiet u fid-dejn żejjed. Imma fuq kollox titraskurax dik is-sija fil-ġimgħa li tagħmlu fil-Knisja. Jiena nitlob li aħna l-qassisin ma ndejqukomx b'omelijiet twal, imma li dik l-esperjenza ta' darba fil-ġimgħa fit-Tempju tal-Mulej tkun ħolqien ġdid fer terġgħu tibdew tieħdu r-ruħ mill-ġdid. Ħaġa tajba ħafna wkoll hi li titolbu fl-imkien ta' kuljum imqars liema u qaddisa jew inkella talba spontanja bidejkom f'xulxin bħalma għamiltu fil-mument qaddis tal-kunsens tagħkom meta ħadtu id il-leminija ta' xulxin u għedtu fedeltà dejjima lil xulxin. Tajjeb li nimxu fuq dawn il-pariri siwja u li nitolbu ħafna għal koppji fil-Knisja.
Talba. Mulej, il-Beatu Emedew ta' Savoja, dik tajjeb kemm bħala raġel miżżewweġ kif ukoll bħala re qalbini li flimkien ma' martu ta' każ tal-bżonnijiet tal-foqra fis-saltna tiegħu. Għati lilna wkoll nitolbuk il-grazzja li ngħixu bil-qdusija l-istat tal-ħajja tagħna u li naqdu d-doveri tagħna fuq il-post tax-xogħol u kull fejn nistgħu ngħinu lill-foqra ta' żmienna bħala nsara tas-sew. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.